Battalja legali bejn żewġ kumpaniji ewlenin tal-jets privati stabiliti Malta fejn qed jintalbu danni ta' mijiet ta' miljuni ta' euro qed titqies bħala waħda mill-akbar li qatt seħħew fil-qrati Maltin. Il-kumpanija Vistajet qed tallega li sofrit ma' 386 miljun euro f'danni mill-kumpanija rivali AirX, hekk kif din allegatament wetqet kampanja ta' miżinformazzjoni dik li ġiet deskritta bħala gwerra kummerċjali. Fil-kawża il-VistaJet issemmi kif din il-kampanja kienet intiża biss biex tiemina r-reputazzjoni u l-fiduċja tal-investituri tagħha wara l-informazzjoni tat interpretazzjoni ħażina tas-saħħa finanzjarja tagħha. Fil-kawża quddiem l-imħallef Tony Abela ġiet ippreżentata sensiela ta' messaġġi tal-WhatsApp imwaqqaf mill-fundatur tal-AirX, John Matthews, fejn ixxerdet miżinformazzjoni kontra r-rivali VistaJet u s-sit tagħha Thomas Fleur. Min barra hekk, il-kampanja tferxet b'rapporti allegatament malafamanti li deru fil-Financial Times u fil-Wall Street Journal li jingħad li ħolqu danni kbar kummerċjali. It-talba fil-Qorti Maltija qed tesiġi li jinħareġ mandat ta' sekwestru fil-ħaddiema tal-AirX biex jiġu salvagwardjati il-pretenzjonijiet ta' VistaJet. Raġel ta' 38 sena tressaq quddiem il-qorti wara l-ġimixli li wettaq 5 serqiet differenti u li għamel ħsara fil-ħwejjeġ ħaddieħor. Għandni Żammit kien akkużat li fil-ġimgħat li għaddew żamm għandu affarijiet misruqin flimkien ma' persuna oħra, saq mingħajr liċenzja u polza tal-assigurazzjoni waqt li jagħmel dawn ir-reati meta kien taħt sentenza sospiża. L-akkużat wieġeb ħati għall-akkużi miġjuba kontrih filwaqt li ġie kkundannat għal 2 snin ħabs sospiżi għal 4 snin u multa ta' ftit inqas minn 5,000 euro. Il-qorti ordnat ukoll li l-liċenzja tas-sewqan ta' Żammit tiġi skwalifikata għal perjodu ta' sena filwaqt li sentenza li kellu qabel ta' 6 xhur ħabs sospiżi tidħol fis-seħħ millum u li jħallas ftit inqas minn 2,000 euro f'danni lill-vittma.